l-għana ta' dal-proġett kien li noħolqu spazju għal użi ta' trasport alternattivi, prinċipalment bħala żona pedonali u ċiklisti. Il-triq hija formata minn żewġ karreġġati opposti b'żewġ lanes f'direzzjonijiet differenti. Inħolloq ukoll sistema ta' ħitan kompletament ġodda tul it-triq kollha u fuq iż-żewġ naħat ta' triq. Għandna sistema ta' dwar LED ġdida kif ukoll sistema tal-uħ tax-xita tul it-triq l-istess fuq iż-żewġ naħat. Għandna sistema ta' infrastruttura telekomunikazzjonijiet kompletament ġdida. Tajb ngħidu wkoll ġew introdotti żewġ bus stops ġodda fuq iż-żewġ naħat ta' triq ukoll, it-tnejn li huma blaybys biex dak li jkun traffikat ma jaqaf il-karreġġata prinċipali. Għandna wkoll set ta' żewġ traffic lights biex ovvjament inżidu l-mobilità għall-pedestrians tul it-triq. Għandna wkoll zebra crossing iżjed il fuq. Sar titjib fuq il-roundabout li mit-tela ta' Garibaldi twassal direttura tat-triq ukoll u introduċejna bypass lane ġdida l-istess mit-tela ta' Garibaldi għal quddiem il-Kappella ta' San Ġabru. Ovvjament kif intqal qabel din it-triq kien hemm bżonn li ssir biex ittaffi l quddiem il-manager tat traffiku fil-fażijiet differenti ta' kostruzzjoni kemm għall-proġett tal-underpass ta' Santa Lucia kif ukoll għall-proġett tal-Marsa Junction.